Kont konvinta li kont ninsab maqfula f'ħabs, kien infern. Irridu nżommu frasna li dan l-isptar huwa magħmul għal pazjenti bi problemi ta' saħħa mentali li jkunu diġà konfużi u f'depressjoni. L-aħħar ħaġa li jkollhom bżonn huma kundizzjonijiet tal-orrur, esperjenzi li jibqgħu jsusu warajhom bħal ħolma kera. Kien dan id-diskors ta' tfajla Olandiża Belle de Jong illi b'kuraġġ kbir qasmet l-esperjenza li għaddiet minna fl-isptar Monte Carmeli, storja illi kienet ippubblikata fis-sit lokali Side Street Malta fejn spjegat x'rat u x'ħasset wara 8 ijiem rikoverata f'dan l-isptar. Belle rrakkontat illi minn barra l-isptar jidher tranquill, madankollu saħqet illi ġewwa hemm storja ferm differenti bħal donnu x-xena tal-film tal-orrur. Hija spjegat li kif daħlet il-mobile flimkien ma' affarijiet ta' valur ġew ikkonfiskati għaliex spjegawla li jkun aħjar illi jsir hekk. It-tfajla komplet tgħid li l-ewwel kamra li daħlet fiha kienet il-General Admission Ward illi suppost hija l-aktar sala ġdida fil-binja kollha fejn minkejja li l-irġiel u n-nisa huma separati f'dormitorji maqsumin 8-8 dawn jieklu u jpejpu flimkien. Belle spjegat illi mas-seba ta' filgħodu jinxelu idwal u kulħadd jiġi mitlub sabiex iqum mis-sodda u jmur jieħu xawer f'xi minn daqqiet pazjenti jinħasslu arwenin flimkien ma' ġenb xulxin. Xena deskritta mit-tfajla bħal donna ħierġa minn dokumentarju dwar il-kampijiet tal-konċentrament ta' żmien it-tieni gwerra dinjija. Hija ddeskriviet ukoll l-ambjent kaotiku li hemm fih dan l-isptar, partikolarment sabiex titqassam il-medikazzjoni bin-nies jgħidu l-ismijiet tal-pazjenti fil-kuruturi. Dan fil-waqt illi rrakkontat kif il-common area kienet maħmuġa bi ftit twieqi u ebda dawl naturali b'żewġ televiżjonijiet bi programmi ta' tfal. Fil-waqt illi saħqet illi m'hemmx daqshekk libertà u biex forsi tgawdi daqsxejn iżjed arja ta' barra trid tkun tpejjeb is-sigaretti, ħafna mill-bibien ikunu msakra, pazjenti isabtu u jigirfu magħhom. Madankollu preċiżat tajt illi it-tobba u l-infermiera jagħmlu il-mirakli bir-riżorsi li għandhom. Hija rringrazzjat lil dawk kollha li għenu għateleb il-problemi tagħha minkejja illi l-isptar li jaħdmu fih jinsab fi stat id-disprat għall-aħħar. Għallaqstant, appellat sabiex il-pajjiż jimxi lilin minn sptar ta' 19 seklu u b'mod deċiż l-awtoritajiet jaħdmu sabiex il-pazjenti f'Monte Carmeli jingħataw kura xierqa.